Raġel ta' 37 sena li jismu mistax jixxandar f'ordni tal-qorti inżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat li jeddet u beżżar il-ġenituri tiegħu. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-ġimgħa l-pulizija rċiviet rapport mingħand il-ġenituri tal-akkużat li qalu li ġew medda minn binhom għax beda jitlobhom il-flus biex jixxi droga. Din ma kienx l-ewwel darba li allegatament l-imputat talab il-flus lill-ġenituri biex jixxi droga. Id-difiża talbet biex isem l-imputat ma jsemmix ħalli tkun protetta l-identità tal-ġenituri. Id-difiża talbet ukoll biex l-imputat jingħata ħelsien mill-arrest hekk kif ix-xhieda għadhom irdu jiġdu, iżda din it-talba ma ġietx milquha. Il-Maġistrat Rachel Montebello irrekomandat lid-direttur tal-ħabs biex l-imputat jingħata l-għajnuna meħtieġa. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Eni Laurenu ta' 30 sena mill-Kamerun li toqgħod il-Ħamrun ingħatat sentenza ta' 6 xhur ħabs wara ppruvat titlaq minn Malta b'passaport fals. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni spjegat kif il-ġimgħa il-mara ppruvat taqbad titjira mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta l Napli, passaport fals Taljan. L-imputata wieġbet ħati għall-akkużi miġġuba kontrija. Eġizzjan ta' 18-il sena intbat 6 xhur ħabs wara li ħarab miċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħal Safi. Il-prosekuzzjoni qalet kif l-imputat inqabad fiż-Żurriq wara li ħarab miċ-ċentru ta' detenzjoni fil-lejl ta' bejn l-10 u l-11 ta' Settembru. Huwa wieġeb ħati għall-akkużi miġġuba kontrih.